Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh foxke mandkom kollha. Tajjeb Spawnetin, tista' tolli li naqa' aħjar kostja. Tajjeb. Qabel kont qed nisma' isa kif teqret oħtok waqt timunejka. Hekk kont dak in-naqa'. Tittiha darbent il-ċabċipa. Inti vera bħallara, pema l-ewwel ma li tallek ċans taħtaf xi ħaġa taħtafha. Biex biex nagħmel boom. Mela laħwa aħna rġajna lura għal-episode sabiħ u bnin, episode 59 jiġi dawsja diġà 59 fucking episodes, big shit, Issa, qabel ma nibdew, għax intkom rġajtu rajtu, għattini darba il-xejbin għawek dejja. U ħajkollu nindirizzaw għal-bicċa ta' xogħol għax PJ sfortunatament ħajkollu jieħu leave of absence mill-show online. Naqan definitely għalissa. Ħanajdulhom għala ħanajdulhom li Speċi ta' Iva. li għax marat. Ħabba l-infection. Xiex marat? L-infection tal-utru. Infection tal-utru. Imma le, ħallina mill-li ba. ħajkun jgħatmana l-PJ waqt il-live shows. Live shows jiġifieri fuq il-stage. ħajkun maħna dejjem u biex namluwa kompletament ċara Edin fucking King mal-PJ, il-PJ tela mux b'tortijaw jew għax marriċ jaħdem jew għaxek u għaxek, just if ġew l-affarijiet aħna għedna li show naħseb fl-opinjoni tagħna missimur direzzjoni waħda, PJ forsi ma tantx kien komdu bija u għandu kull dritt ovvjament li ma jagħmilx ħaġa li mhux komdu bija. Għax to be honest, u xorta tal-legend li hu għadu kuljum jgħaddilna. Kuljum le legend. Mhux bħal u to be completely fair. Għasi kwistjoni ta' ħin, għax il-PJ rrit jaħdem iżjed, to be fair. Ridna nistinkaw, jaħdem PJ, mux bil-libba siebin, hobbuk bil-qalb kolla, vera ħasra, u unfortunately ħajkolli nejda li naħseb is-kids daqsek on the online show, ġast tal-punt li mem ħatta ħjar minn PJ. Ma nasibx li hemm xi ħadd aħjar minn PJ. Genuinament. Kollox ħlif dik. Genuinament vera m'hemm xi aħjar minn PJ. So it's gonna be pointless doing the skits għax ħanħorġu vera tan-nejk l-opinjoni tiegħi. Imma ħanibdew għax ilnaw miskin Danilu għaw jitċassa lejna, jħares lejna. U naħseb li kienet l-iktar uninteresting intro ta' ħajtu. Guys, għalikom tafu minn għanna l-lum fuq il-show, għanna leġenda tal-boxing, champion Malti u champion barrani, ġifiri kompeta fil-Commonwealth Games, iktar faċi titlef lilu mill-li titlef il-keychain. Għalikom lawa il-Super Steve Martin! Mela ma nibdew laħwa ħanejt grazzi kbira l-sponsors. Għanna sponsor ġdid. Grazzi tal-li tħall fil-familja ta' Bite Bacon għanna l-Xakka Grill, jisibuħ Paċeville, San Ġiljani ġifiri jew il-Belt. Guys, Steakhouse bil-Bite. Jena mort kemm il-darba, inti jkollet li kważi naħseb laqwa. Jena għalija l-aħjar Steakhouse li provide Malta. Imma ġenwinament qabel ma kien sponsor. Morru provaw ikollhom il-laħamem, ġifiri on the cut, tażlu l-cut u fucking tal-bliħ. Vera laħam tajb. Keep it up, guys. Proset. Grazzi bila l-Online Intimates, ikolkom abtit naqakin kif fun times in the bedroom, bitlu onlineintimates.com, għandhom minn kollox, minn lubes, condoms, protection, anything you wish, jibatu l-ek id-dar discreetly u koll. Grazzi l-Gozo Creations tal jamrulna il-signage, għal-signage kelmu lilom, il-Aron ħabib tana, l-legenda, għamlilna l-stickers, kif u koll il-signage għaw, live shows, kollox fidejom, banners, billboards li tixtiequ. Grazzi bira wkoll il-Rising Phoenix Martial Arts Academy, il-fiancé tal-Spoon, Black Belt bil-bajt taftati ħafna aħjar milli jafjati u lila. U grazzi kbira lil Matt Photography li dejjem ikun jagħtaw ir-ritratti tagħna dejjem biex iġibna nidru iktar sbieħ milli actually nidru. Speċjalment lilek. U imnieħrek. Bax jibbeġi kemmet kważi tajda għattaponi l-nifsi għaw zelqitli. U vera ħazi, xaħna Steve, brother. All right, inti? Dajjin, inti. Tajjeb. Eċitat, Steve, eċitat. ħafna iktar minn ġlieda. Vera, kont eċitat, vera. ħafna. Għalfej, eċitat għax, ċet taħseb li ħanamlu l-ek ġifi, għalfej eċitat. Jien nistħi naqraw, ġifiri, r-shows takom rajtom. Fan, inti fan? ħafna. Ġifiri rajtu l-studio kif kien qabel. Ejje. Għodbok il-ġdijt. ħafna. Il-toilet provide, daħħalna tl-step ħabba fejn.
ħanablu ħaċara, Steve, sowa. Manna xej fuq xiex naqlaw lek il-ħara. There is nothing. Xlif ovvjament fuq it-tul. Għalfina għandek ġej ovvjament, u minn tixa għasil, wisla, għas to be totally honest, ġifiri. Just għax għandek. Għandu saħet jitbandu. Just għaw ref għaw mana, ref fiħxi 7'35". Ġifiri da vera twil ħafna, ma vera, xeħx, inti vera, kellek ostja, jgħada very, very exemplary career, kolli najt, ġifiri. Għazi, mux ħazi. Mux ħazin. U ħatti kollu ħazin tijaw u kollu. Kunna li jissa Steve ġem. Mux ħazin. Imma titallem li maħnek ġi fuq il-program titixroba naqa. Għax inti ġejt fuq laqwa comedy show Malta. Faħilo spoon, etto ġobna ħafna! Illum etto ġobna ħafna, vera jatem. Imma, inti, fil-kas, isma, it's all right. Useless, Co-host biss inti, ma ġara xej. Le, għad nibdaw nrawmuna għal xejbin. Għax aħna konna vera unlucky għax sfortunatament, tipo bdejna b'JD u jiena li naħseb konna din tajjeb. ċfir telaq JD, un-bad telaq PJ, ċfir bdejna at high levels, u sa nindaw bl-arbi. X-downgrade, ostja. Memx taħmel ostja, xieġi taħmel xejbin. Taħseb joqodlu ta' co-host. Tajjeb, ma naraħed tiġi bulid. Silenzju. Qed jiġi bulid? Bulid. Sanna ħajna bdew l-skript, ħajġi bulid. Imma, le, mux bulid, għadni masqlajtlu darba fuq imnieħru l-da, per eżempju. Fuq il-hairline? Ja, man, xaru dritt. Vera xaru sabiħ. Jem, nejra lik, Steve. Flip-it-tur. Inti xarek mux dritt, inti xarek jisu. Xari jisu il-mut għal-McDonald's. Għandu jodbok li. Jena, I'm more of a Burger King guy. Burger King? Nipreferi mut iżar. Għattajtek, ma kull darba li ħixt miegħek dejjem McDonald's morna, qatt morna Burger King. Għax mawx. Irtu għal qatt ma morna żgur. Le, darba mort jitwel milux u ma ħax pjaċir. Kien wis healthy u jiena nixtieq il-tifla nrabbija soda. Allora nipprova mmut żgħir ħalli Jiena raħħu bullshit. Detali twel tal-health inti nassumi different fin-nutrition sewwa, ma jistax post li jgħid li huwa healthy ma jkollux chicken breast. Tajs biss. Veru. Ċekjawni fuqha ma jmux naħlu lebel il-program tiegħi, però m'għandux chicken breast. Għax it-tiegħek ma jkunx xottu naħseb. Ma naqas healthy. Healthy wkoll ta'. Jiena ma jogħġobni. Nixtieq nirringrazzja aktar li xejt kull ċans ta' sponsor hawnhekk jiġifieri minn qalbi. Issa ġoli tajjeb. Minn qalbi. Taf minnu tajjeb dak li bih il-Coke. Le. U damlu reklam il-PJ. Imma jien aħna qabel ma ġejna tkellimna naqa inti tajtni numbers, qed lektina naqa numri ħalli kun jistajtuni naqa info fuq hekk. Tajtni tal-mara, tajtni ta' sieħbek għaw s-senjura u għek, tajtni ta' tnej oħra, u jkolli najt li ma tawna xej, għandek nizra. Ma ntunix wis, ta' brother. Vera ġeltuni nida ostja. Ta' jew għandak bib tal-ostja jew ħajja boring. La, boring. Għaddejem training u għekku. Kem titrenja? Issa ma tanċadni. Ma tanċadek jis. Imma għandek l-studio, il-training. Għandek il-ġim, eżat. Ma bħala coach issa ma dekx. Nitrenja ftit imma le. U ma għandekx pjanijiet li tmur lura fir-ring. Ma naħsibx għal-issa ta' ma naħsibx. Għalfej Super Steve Martin, minn fejġi? Daka kont nitrenja ma' Super Scott Dixon, dak li kont iġġilit miegħu ftit ta' Eżatt. Ħanitkellmu fuq iktar tard ovvjament. U għal-aħħilju. Mux da Super Mario, qabel il-mushrooms. Bideki, d-siġi, għax aħna qrajna online li Super Steve għax you pack a punch, għax fil-xena tal-boxing, għapend, dan t-tol ChatGPT u għek jgħidlek hekk. Super Steve Martin is known for being powerful in the ring, u għalek Super Steve li tasab il-nis ma tantx. Għax versa ħalem mill-liba, you're not the biggest of fighters, anki division, allura imma xorta d-daqqa li għandek. Għal tal-wejt tijaj, all right. U jina meta konġejt għamiltilkom il-commentary laħar darba live, balli baġ da it-tapon dawk xie seġerazzjoni. Tibda tħossa heavy shit, it's fucking scary, vera. U l-fight gloves ikunu il-foam, ma tanċi kollu. Dik il-fight kienet 8 ounce, ġifiet nitkelmu sul-ġilda, 8 ounce il-tul il-xuna tal-glav. Tal-glav, Ġifiri ikunem fights
Ustja, actually dik ovvjament jidri. Mela, eżatt, inti jek inqas minn 67 blade ounce kif taqbes 67 kilos, ġiventi naħseb xi 20 ounce. Jena jkolli bżon namel quilt. Jena jkolli duve, ostja. Royalty bedding gowns, ostja niġu. Bix xaħam li għandi. Xejd, 200 million ounces, ostja, gravi. U għatħajar tamel laqam differenti għal-ismek. Importanti di, inti ismek fil-ring il-marketing tiegħek. Għatma tajt kas, jien qabel għatma konna uħsib il-marketing, allura li ġi l-ewwel wieħed. Għatma tajt eżempju taqilbu super Bobby and Weave taħrab tisek il-Bobby jaħrab mill-ġurnalisti. Eza, Bobby and Weave. Teżisti, Bobby and Weave teżisti. Bobby and Weave, dik il-ħagġa. Jaw nkellem Steve iż-Ziffa Martin, tajba. Tajba. Għax bufu għara riħtu għalem, dik tajba wkoll, dik possibbli taħdem żewwa naħseb. Watem l-aħħar waħda tajba jgħidu. Jew Steve il-pistola Martin għax qasiru żobbi kbir. Tajba, immaġna toħroġ ostja, il-pistola Martin. Qasir u żobbi twil. Toqgħodlok siebi. Jien ngħidlek għandu kanun li Steve. Ejden inti Steve, ma nafx. Jien ngħidlek għandu kanun li Steve. Titkollok naqas zobbok u l-bajt kbar biex titħolu tkun daqseg konfidenti. Miegħek fir-ring għandek bżonn il-konfidenza le fir-ring. Ħafna iktar minn kollox. You need that shit. U dejjem tkun konfidenti jew kien hemm momenti speċjalment fil-bidu fej ikollok dik l-ansjeta. Fil-bidu tiddejja, mhux ta' ħan niddejja għax nibża minnu eżempju, hekk eċitament li mhux ħammur tajjeb quddiem in-nies u hekk ħana għandek. Kienet l-iktar darba li bżajt jew li kont eċitat ħa. Naħseb l-ewwel darba ta'. L-ewwel darba. Imma tibża leżin jew mhux kwestjoni ta' biża. L-unika biża li kolli jisni ħabba l-performance tiegħi. Mhux mill-persuna stess as such. Toqqas xejn. Efem, naħseb taħdem naqqa kontrik, li tibża mill-persuna. Min u ġili taħdem favorija, xoqt iktar koxi u hekk. Jiena peress li eżempju ma tantx niddejjaq ġili tħalt u żbaljajt eżempju ma misniex tħal daqsek mieni, fimt? You tire yourself out in the beginning. Dan nimmaġina, qed nifhem xettajt, isek meta tabbi mara l-ewwel darba. Ħoss dak il-naqqa ċitament. Imma mhux għax qed tibża li dina ħataqbad ittik bil-minkeb. Le ħadek xfek momma. Yeah, whatever, jista' ħadek xfek momma. Li kollok il-firrilla ma jaħdimlekx, that's anxious, le? Jien l-ewwel darba li jirnex li l-ewwel darba li mort ma' waħda. Panik talla. Kemm kellek żmien l-ewwel darba li mort ma' waħda mela? Insejt, ostja. 36. Mhux il-bot iżejjed, għandu hekk. Jiena late bloomer, ma tantx abbejt. Jien ta' 16 anke xin korridori, qed ma kienx joqgħod qed ġifieri. Imma inti. Ma nafx kemm il-darba mort it-toilet forsi qed idi fil-but qed inżommu l-isfel. Imma dak iż-żgħira ħajjina fuq il-bass ċelebrita. Fuq il-bass kienu jżommu miegħu in-nies. Xejbin, minti jarbi kontu ħafna felfel. Għalhekk dejjem bżobbok imqajjem. Il-felfel xi. Viagra naturali di. Għax ma tafx li l-Arab jiklu ħafna felfel. Huwa spajsu jaħraq. La jaħxa taħraq. Għajjem u lek. U jżomlok il-ħin kollu żobbok imqajjem. Jak tidilkom hija Le, il-spajs huwa magħruf għalhekk hu. As in the spice, as in literally spice, so jalapenos. Ikollok xismu. Ma nafx il-felfel għadni ikoll ma naqqasna naqa. Felfel x'inhu bl-Ingliż? Chili? Chili's felfel, chili huwa felfel. Ostja ħabba fek taħseb ostja? Ma nafx jiena qatt ma ħadem. Hekk dawn l-affarijiet il-ċiliż jiena nikkult l-alla jalapenos fajti. Ġliet qatt kellek intimek. Inti mhux għarbi. Ġliet qatt kellek. Ġliet. Le, qatt qas darba jiena. Veni xina tidaqta poni xi ħadd ostja. Ilmi. Ejja, xejn. Le, qatt ma kelli. Tkun tajba għal-views din. ċiġifiri? Jekk nabat nfajjar ilu issa? Le, ma għamluħ, jekk għal-views norganizzaw ġlieda Fight Island jew xaħġek. Le. Nħuħsibu jien il-kontrat. To be fair, miegħek, ġifiri, ma naħsibx li daqqa ta' pont tkun biżejjed. Naħseb biex nieħdok tajjeb u sew, għandi bżonn naqbad fil-karozza nibqgħet iħeġġeġ ġom nieħrek biex nikkaverja kemm jista' jkun surface area. Jena għamlu għamma, sa' kemm it-tien daqta' poni ħaqtek ħartettek on the way. Tajba. Idea tajba.
possibly. Taf il-boxing kif iżom id-distanza bidejk, le, you figure out the range. Dan għamela bimnieru. Joqtek? All right, jgħad ħafna l-bot minni palissa l-opponent. Le, vera għat maġġiliet, waqaft l-alla ġliet jena, u ġviri għaxkonna ma sħabi u kullħat jħessil ja whatever u panik, imma għat ma fajjar tal-ċaħat ġifiri, as ideja. L-akbar ġita kellek mal-buttuni tal-qmis. Bitmuħ fajneru għallej. Panik, ħafna panik. U jina naħseb kontent li għat maġġiliet, to be honest, ġifiri, għax għamma pussy. Gbir, Sa' kem tħoll l-ewel wahda ta' dak, ta' tal-ġi fil-ġifiri. Kellek ġliet bħala ring Steve. Meta kon zaħir. Meta kont zaħir. Zaħir kemet nifhem kont zaħir. Meta kont zaħir. Il-bira. Ġiet ta' teksti kif nizli. Le. Ma zaħna kontra bil-maker, ma ta' kon zaħir. Ma tanċ, ma konx tibżaw kol. nidħol iwi. Eżat, jek tiġi titlila, eżat. Inti darba kellek xieġita ma soru. Soru. Ek għalet il-na l-mara. Xbat, jew xaħġek, xbat deċi konvent. Il-lalliwa. Xkien ġara, xkien ġara. Mux torti għaj. Mela da, dak kontila, fimni, tkun għaddek zaħi konti għattila naqa. Kontila. Tajjeb, le. Le? Le, kontsejr training, kontsejr il-ġim. Konti għattila naqa gas down. Uħarġit li wahda minn stop sign, wahda mara. Untija daqqa, unħabba ta' ma kantunira ta' konvent ta' sorijiet. Il-mara? Leħe, bil-karozza, wahda mara minn stop sign. Bil-karozza. Bil-karozza. Kunċar għal-madoffi Steve xettajta għek fuq dal-program għax ħajaraw il-nis da zowa. Bil-karozza, u di liħbadġo fija, miskina. Ek, fuq sit, torduta. U toħroġ soru minn dal-konvent. U flok marret tara dil-mara xieġrala. Miskina. Tijal grizma tal-morda. Il-laħba xamiltu li mal-kantuniera, x'kissir tila bitċam bil-karozza, kantuniera tal-bizza, tal-ġebel. Sister, all right, ħafna dik kienet isa. Ejwa. Very friendly sister. Sister, inti kont għaddejja fir-rida tal-la, eżatt. Kallimna Ġesu li jekk xaħat jweġġa qoddiemek tagħti kas illi baħajt. Ġifiri ħazin, ma. Tistħim minn alla laħal ekjew. Għasti, soħmilt. Le, kbira. Bad daħlet il-ġewwa. Daħlet il-ġewwa, erdetne jew xaħġek, ġifiri. U laqqas profattejn, ċej, għala xamiltulu l-ħaj. Tu befer soru kienet mux ners, xirtatejn, tot l-għana għalman birek. Imqar, ma tarax fil-futbol għoddi xarbu għom saqajom meta jweġġaw. Imqar għad Ma fil-futbol jgħalatek il-mux daqqa karozza. Imma xorta u imqar toqgħod għala titlob. Xaħġa u, imma għeja li għatamel xaħġa, jina ħadar baħbattaw, għabel il-live show kon ġejaw. Kont waqaft, għatfux missiru xietħaq liħor. U titħaq baħnan, bid-dene taħat tiħor. Intek taħ liħor inti. U puz dej għalla ċħriċ inti. U għet jitħaq liktar u għet li lajk li jinfaqa, ja? Inti vera. Ma naraw kessu. Dakka ma jisuġ, dak jitiru. Kull darba li kunu sejrin id-dan għaddu mill-mina ta' taħt il-McDonald's sajjetta minn maġembi. Kull meta tisimaw hosta karozza dak 99.9% l-spooner ta' għazzes la machine roundabouts. Anka jek teħx il-melli ħoj kunu li jgħat li lu għed tisma. U bil-fors. Daħ darba kont wieqaf għawek, Zebra Crossing, literally, kont wieqaf u daħal wieħed warajja fuq għani, għabel live show. U għal-madonni ċkun ġejtaw il-live show biex nġbur ħaq l-ostja offa. Mux bil-liba offa. Għax kellna section fi show ta' parsi għat namlu offertorju u nisibat bolnar flus l-offertorju. Fil-ġejtaw, xejt karozza, dil-bicċa tal-offertorju ma ħadmiċ u skrab jajni għal-għada, ġifiri li xejt karozza għazzo. Ma tbartomx l-ura minn flus tal-offertorju. Xeqas bis ħarġet dil-ostja offa, l-iktar ħagġa ta' dik li għattamilna f'da show naħseb vera ħazin. Vera ħazin. L-iktar ħela. Vera zibel, vera ħazin. Vera tannek. Tittejt fejn faqtom il-flus li għamilt fil-live show. ċiġifiri. Kelli xi karozza u l-flus fil-live show. Ġifiri ħdimt għal-madonna xi 3 xhur biex intella live show minna li għanga u di ħansifer mal-familja u kelli nixi fucking karozza għal dil-ostja offa. Biex tara ta' Anzi ħattom il-flus tal-live show, mux bħal saħibna u għek.
Spiċċajt maħħaċ, issa nitkellmu dwar. Aziz tistenna l-episodju u għadek minn tix tħossu li tal-ħajja. Tixtieq tara l-episodji qabel kulħadd. Taqta niftek bitlaqa. Sezzjonijiet tal-episodji esklusivi. WhatsApp groups privati u ħafna iktar. Mela xi żoppa għadek qed tistenna. Tal-aħħar sekonda. Abbona magħna fuq patreon.com/buy2bacon. Steve, għad kellek injuries heavy tipo għajt minn ximbanketta jew xaġek. Jekk għajt insejt issa. Għat weġġajt gravi? Ejja, mela. Ksirt għeddumi, ksirt idejat l-darbiet. Sirt għeddumek Boxing, mela, fi training. Fi training? Baġvi self-destruction. X'kissir tejdejk? Idejat l-darbiet, operajta fimni. Balli, baxa. Operajt spalti. U komuni fil-boxing, għazin għannassum il-limits. Tal-idej, komuni. Ujwa, kisur l-ex. Tal-għeddum ma tanċ, tal-għeddum mux ħafna. Ostja, heavy. U bernak il-leb, il-gwanti. Le. U ma l-bag dik ġifiri mux waqt li jedajew. Le, sparring u darba waqt ġlieda. Fuq persuna, marasu. Aħseb u għarux kallu bżon. Le, xek inti jek toltu, wow, all right, jistordinar, imma xorta ħatweġġa jek toltu fuq. Le, heavy shit, tu, agrida, Dik era, tal-għeddum. Il-magzilla, għajt ġifiri. Kera. Konti għat l-isptar u flasġija ma jkunx hemm surgeons, allura kif bdejt nagħmelek tħoss għeddumek. Jaqalek la. Weġġaj. Ġifiri, actually feel it moving. Bħalissa veretta ma' reklam tajjeb għal-boxing. Laħwa, jek tixtiqo taqxu wiċkom. Għax heavy, ma it's-heavy shittu. Bil-forz. Għax għandek il-muscles, man, allora jibdu, naħseb għalek għandu t-fakja. Kellim jgħu l-ek il-muscle relaxing. Għandek bil-morfina. Bil-morfina. Għandek moħkok għaw xi muscles. Ejja. Bro. Mux għawek li parati għawek ġibu l-ura għawek il-brain damage. Imma jek dana għallek tikser xismu. Għeddumi. Kisser għeddumu. Faqajdu fuq moħ xieħat, Max. Ija, brother, isma. Stay with it. Jenħat bel-ħon il-lum. Stay with it. Imma għaw kemmu jibes, u. Imma il-moħ xorta juħad għal-iskot il-concussion. Ma għatma kienem concussion fil-boxing. Tejt, mux hekk nemna. Daw minn tila fudniħ. Budniħ. Ta' Mike Tyson, għatma. Konkaċin xodda stazza. Steve, jek trid ħu postu ta' Kidi mielu, men. Kidi mielu. Tistaw tiswapjaw, please, da. Mitlu fjat il-lum, Jek irrit jistaj mittu ħajtlu. Tista' jgħid vera. Waħda minn ta' Da oħra ħadejn. Vera. ħadġib nifsikti. Taf tiġi aħjar, to be fair. Ejja. B'da oħra. Bil-brain damage. Madonna, nitkellmu Veru. fuq il-ġolajn, ostja, Qed nitkellmu fuq id-daqqiet fir-ras. Daka. Taf kemm għandek distanza minn hawn saw? Imma zom naqra. Et nitkellmu fid-daqqiet fil-ras, inti mort fil-giddim ma' men. Għajdlu, please, Steve, għajdlu, please. Spoon, id tajba kienet l-imdaħluħ. Imdaħluħ koħos. Nasib għakolli naqtaħħa kolla di. Jala, ħallija. La, nitċajta fux. Kulħat jaffeċ kem jista' jkollu, ostja. Ħanħu il-għam għamiltu li, ostja. Rasi. Għandek l-ilma dek barri. Għax għallu li naqaf il-ferra, u. Għamilni naq il-mejja, għamilna għassur. Naħlif il-kom maċrofċ qabel Għalfej tibsu għallax id-dublet ma' shorts, ħafna minnkom il-boxers. Jien fl-axar ġida fil-fat waqqas l-bist shorts. Għax kullħat jgħamil ustra l-istess. ċenu ma da, għalfej id-dublet, dakka bdiħ xaħatta u it was... Malta l-ewel wieħed li ġileb bieħ kien Richard Vella, l-Viper, kien jitrenja miegħi. Ok, biex shorts, bid-dublet. ħafna snin wara. Umbata. It's weird, it became a thing. Komdu, Jordan, komdu. Imma, insomma, kollok il-shorts taħt. Mela bil-baj barrajew. Għalax iż-zob tibsu taħmel jek minn barra. Komdu biex tiftaħ saqajk u għek iktar minn shorts. Leba, fimtek, għandek inqas ġbit u ġo ikun spandex imma nassumi. Tal-mwajta, korreġina xet nasa illum, spoon, fact check tijani, jibsu dublet, jamlu rix u jamlu zifna ma' d-dawra tal-ring. Tal-mwajta, Ceremonial. Ostja, tal-kung fu jikru tates. True story, le, laġit. Zaċin nixrob. Fejkonna, mela, l-axħa ġdida li kellek. Jena konti għatem ħagġida li kellek. U kont għamilt, u kont, ifem,
Jena ħbib ma tnej li jintom, there was a bit of a fucking weight difference advantage at the end of the day. Jena, dik il-ġilida kienet illa biex jissir ħafna, ħin kollu jibatu li ta' Fight Island biex namluwa, insomma, bla bla bla, jena kontattilom, insomma, ċertu weight, kien zommu, eżempju, l-lum nintiznu 68, għandikun 68 kienet, u l-għada ma nistawx nabżu 71 biex neqpaw, jena ġdif. Relatively close. Mux hekk. Ma għataw l-ek ċaħġa ħabba fija, għalja? Dele, zomna. Għanna sekkina ħantu Steve ħajnifdu jek irrit. Kompli, ħalli parla. Insomma. Etnejnu. Kompli. U fej klawzola ta' ignorant li jien, ma ktibx li jekk jaqbez dak il-weight ma ssirx il-ġlieda, kull ma kien hemm il-5,000 multa. Eżatt. Sewwa? U allura l-ewwel ġurnata ġi fil-weight tajjeb u t-tieni ġurnata ta' bniedem bla bajt li hu tela over 10 kilos. U jiena bajt f'71, bajt inqas li 70.5 bajt inqas mill-liftierna. Għax naf li jiena ma nitlax dak il-weight. Insomma, ġiet jiena kont biħħejt ma nafx kemm l-€1,000 tickets, ġew ħafna nies jaraw biex jarawna wkoll. U jisni ma rix nibbekja minna ġlieda, għattissi jataw, fuck it, ħanitla. Ma tibza minn xej kifet qabel inti. L-ewel ġiċnans fil-verità bżaqtu fil-verità, laqas biex laqatni, u bat ħareġ daqqa laqatni għaperkat ma ħassejtix laqqas, imma kisilli l-eye socket minna u għek. Aħbal, ba kisillek. Ufimni, xej speċjali, tolqot eżat. Deħx, tolqot eżat, daħlet daqqa eżattu, pija. Affarijiet normali da, ħadra darba. Imma, fakit, it-torti għana metti huwa tijaj koll, ġifiri, imma... Tort ġifiri, tort? Il-torti għax tħal ġorrin, ma misnix tħal ġorrin, kif kaqal il-coach tijaj. Il-coach tijaj ma rridnix nġiret. Ija, niftakar, kemm il-ħesel, ija. Erba kategoriji mux ċajtaw fil-boxing. Imma... Torti għak li mużajċ il-Bobby and Weave u koll. Iwa u koll. Ġifiri, le, u jena kont għamiltilkom l-interview minn qabel. Dakar kon għalt-għajna minn. Dak il-bif vera kien, vera, ġviri, Ija, jina ma nkellimomx tal-lum. Ma nkellimomx tal-lum il-ġurnata. Ostja, alright. Ma ġabux rispet li l-kontrat, kienu nis bla bajt. Nis bla bajt. Reġaw għamlux. Ma rispettawx kontrat. Ma naf. Ta' Bulletproof ta' Fight Island l-istess nies. Yes, eżatt. Ma kellhom ġdid. Tal-weight loss. U ma kienu għedin bisħab maħħom. U ma ħalsu jielu l-multa lilu. Li jek jaqbess il-weight ħalsu l-5,000. Ġviri dej. Għammettew qoddimi fi dressing room. Għaddim għatmetta qoddimi fi dressing room. Li ħallasab, għaxin kella ma kienx ħajġiret liħor. Ma tanċ ta' għajn majn inti għedja, ma lavari l-istess tul. Ġviri vera jem dil-disbi. Għaxina kon naħseb li kienem dal-beef kien naqa parti mis show, naqa scripted. Le, bir-rispet kollu jien Fight Island kienet joġobni x'kienet għajmu l-boxing u hekk. Jien minna ħatijaj kontra ġer, ħafna drabi kontra ġer minna ħatijaj minna ħataħħom ma' hekk kif fakjaw u miħaj. Imma s-safej għal-Fight Island. Miet. Smajt biħend? Mem Steve miet Fight Island. Steve kien Fight Island. Jaġobni. Ilu kwit ħaqala mill-bidu. Jad jaġobni ħaqala kienet jistenna, issa jaffiċeb. Issa jaffiċeb il-flejki ta' joqot li biex jiġi ju biex jagħmel risposta, issa nagħmlu għana. Risposta li jiġi fir-ring kirid. Hey, u nkoll kelkom tiġġieldu suppost. Ek suppost. U dakinhar kif kienet fakkarni ma tal-beqqu jekk inti tirbaħ il-beq u kellek tiġġielet lilu wara eżatt. Ejja ma kellu xi inġeri ġo rasu, ma setax jagħmilha. Kellu xi inġri, ġifieri inti żammejt il-naħa tiegħek you kept to your word u he didn't go to. Finni, fil-boxing jitlu vera qabli kien hemm xi inġeri vera, jien ma nafx. Eżatt, jista' jkun okej, għara, fair enough. Mhux se noqogħdu ġifieri. Però insadi tal-aħħar waħda. Il-beef in ġenerali fil-boxing. Kollu ta' vera jew kun hemm naqa' minnu naqa' fake hekk bħal tal-Beyond Burgers. Le, mhux kollu veru, le. There's bullshit, It's marketing. Ejja, jiena kemm għamilta xi darbtejn li ma kienx vera. Eżempju. To create the hype, you need to do it, jina naħseb li tagħmel sens tagħmilha.
U ta' dak il-ħin qabel ġlieda, it's okay. Inti sa sport, but at the same time, it's also Entertainment importanti ta' minnhom dawn l-affarijiet. Ekku. U fajtek fil-karriera tal-boxing issa ovvja min tak l-akbar challenge ġifieri f'ħajtek apparti ovvjament il-qampina tad-dar. Min tak, mux ma sibx li tajjeb li tiħu Elton pala barometer one għax whatever, I don't think that fight counts. It shouldn't count in any world, fl-opinjoni tiegħi. Fil-karriera professjonali fej konti, kien hemm xi ħadd li qed tostja Madonna dana bellaħni men. Out of ek li ġennek. Ma ngħidx li bellaħni kelli għaw title fight Franza, l-istess, għaw daħalli iktar wejt minni wkoll. All right. U insomma, għamilna ġlida tajba, level tajjeb u nokjani darba fis-6th round u darba fl-8. U fl-8 ma ħallinix inkompli mbagħad ir-referi. Esti, all right. Għax dan baqa' imprinted hekk. Ġenwinament qed insaqsi x'tip ta' profile ta' fighter kien ibeżżak l-iktar. X'ti preferi tiġiet ma' xi ħadd li huwa żiffa, li huwa quick, tipo l-beqqu very fast, very quick. Bl-ignoranza tiegħi, let's put it this way. Imma jew tibżak tippreferi ġiet ma' xi ħadd li għandu aktar saħħa. Meta ġiet mal-beqqu? Ejja, mela. Kien hemm xi paragun? Minni ma nifhimx, brother. Tuħutux għalik, ġifieri. For me, you both looked incredible. Mhux għennu naqata x'għalija kif filma l-affarijiet tal-bliet. Lilek, ġifieri, tikkummentak ma tifhimx. Ring. Brother, ifhem. Jiena entertainer. That is all it is. Entertainment. Girl, to be fair. I understand in the rules, I understand in the concepts, and for my level of exposure in the boxing, you're both very good. Kontu tnej tajbin. Kontu tnej fast, tnej b'saħħit konem. Inti irbaħtlu, ġifieri, il-beqqu. So ma tantx der convinced ġifieri li tajt. Apparently kont aħjar minnu sewwa, ġifieri. Boxer kważi 4 rounds kollha ġifieri. There you go. Le, agreed. Imma Complete. Imma le, zom. Nista' nara dina bħal l-imbit sewwa. Nista' ninduna dakinhar kienu ġildu dak l-ostja DJ Dik rajta differenza, għax qed jagħti daqqa ponnek. Dik nifhimha li isma' bro, mhux hija tajjeb daqsdak, bħall-imbit nara lakrima vitis bejport. Ninduna differenza. Ta' toru għedi hall. It was an entertaining match, but was it? Ma jafux jgħatu. Zero. Ma kienet entertaining. Anka ma kawzu ekku. Tala l-għedi hall kienet breast minna wara jissu track. Ti preferi t-ġielet. Fighter weight inqas minnek, pero biktar range, jew xaħat b'weight iktar minnek imma b'rage inqas. Issa mafx minn ħajkollu rage inqas T-Rex. Ma għafx għadġrat, lek fit-tħat. Fil-verita ma tanċ kelli fighters li kelli range iktar minnom. Ġifiri mdorri naqa matwal. Matwal, eżat. Il-weight li dej, akint il-weight. Ma jdejja nix il-weight, et najdu 10 kilos fil-boxing 4 kategoriji mux ċajta. Le, that's a lot. Għana mpoġġi fuq għek jina mbelħek. 10 kilos, it left 10 kilos, inti l-istess ħatib. Ġifiri. Le, jina kam tiżen inti? 75. Jien qasan di bżon nġilid jien kem nimxi ġofik, jek ikollna naħatu. Inti xi 20 tiżen li għax il-mizinu dur darbtej. Never ending tiegħi nitla fuq u jgħid li lol nasal sal-aħħar. Maskot Dixon ukoll ġiliet ġifieri. Ejja. Inti tħobb tiġilet ħafna ma' sħabek, le? Għax u kien jitrenjak, le Scott Dixon. Ejja. U inti kont titrenja l-beqqu. Eżatt. Ġifieri it's-sisu. Il-tortija. U kif tiddeċidu nħajrbaħ? Kif tiddeċidu tal-lumunita? Mux aħna. Il-judges. Il-judges. U maskot għadek tajjeb, maskot, eżin. Mux ħazin, hija maskot. Dakka konti għad bil-qeda id-dar, etna l-television ma tfal. U da konnet nitkellmu ġurnata qabel li kelli nħun nisandu l-ġim tiegħu nis jisparjaw. U f'daqqa waħda, kulħadd jibgħat li messaġġi Facebook. Konna Scott, jgħid li jiena jinxej, jinek. U ma konx għadi. Mux hekk, batt il-mobile, lajtlu il-obra kollha. Għastja? U għalli, you don't understand, I'm really sorry, but I really, umsomma. You don't understand ġiġifieri, ma tifhimx bl-Ingliż. Għax qabdu huma ta' Fight Island għalli. Fake beef, ostja.
Ma budget vera, dik vera. budget għatat jaqla l-għan Dik vera, li. Tisfon għalihu. Mbagħad sħan miegħu. Ostja, u kif ħassejt meta rbaħt kont happy? Ejja, kont happy. Kont għajjien wara l-ġilda kont sleepy? Ejja. Kieku tlift, taħseb li kont tkun naqak grumpy? Naħseb ma nkellem il-ħadd. L-istiġili jemrat waqt training konna sneezy. Ħafna. Ostja rajba. U drogi għatma qabduk ġifiri, kont għatma qabdu sabuk dopi. Ejja. Sabuk? Ejja. Ma ta' weġġajt mortara d-dog. U ma ta' baħt kont bashful. Għadda kif semmejna. Is-sebanali ta' għadda kif semmejna. Għadda kif semmejna sebanali ta' Snow White. Biskienet jħoddi bis-serja ta' Steve Iva, għalla? Mela, użgur, Iva. Jinet ma sniza għadu għad inta dak il-fajt. Eżat, użgur jafamu. Meta s-sebanali għadu miraw bit-tfal. Le, għu li. To be fair, jina kelli namel xismu, kelli namel Google search biex għax ma għazgi ma konx nafom, da kolla jafom blamment. Estja. Imma dalla ħadarba kellna stand-up show, anki shows tan nisa kolla jafom. Ibellaħni, xkulur kella l-penti waqt Sex on the City episode 26 f'minute 2 and 50. Imma Trabbejt minn trabbejt minn Snow White and the Semidol fil-ġdid. Asfiħnani. Ġifiri. Asibajda, Snow White, eżat. Asnani. Snow Mexican jgħet iġidik. Snow Mexican kienet. Snow White Kolombjana. Kolombjana kienet. Eżat. Vera Kolombjana wadbu. Ma setawx għazbu xaħġa differenti. Kolombjana għadbu. U nani għamluhom karattri differenti. Ma nafx, ma rajtux il-ġdid. Int rajtu, ta' it-tfal, t-tfal rajtu. Ġifiri. Kemm għandhom it-tfal, sif? Uħed sentej u xarej. U li juħor 9 months, kważi. Talla. Issa ħad tibda tu pjaċira, xa tu għana ħaf issa jibda jfemmek. Iġenna nid-dar. Bella ħlalla, jibda issa jibda rispondik, jibda jidlek da, taħħa. Max bieħ ta' tfal tiġi xtejla. Ma dik tfal jgħidu li jintom, pero meta jkunu trabina boring, le. Ejja, le, eżatt, Kollu ġas li ma tinsiħ xiem. Dik waħda, ma meta jkunu żgħar, they have lots of fun easily. Xi twaddabhom ġol washing machine, per eżempju. Aha. Dak mhux 5 kellu. Ejja ħankomplu minnaw, Semmej, semmi daw l-affarijiet. Jiena laħadar meta kontet nagħmel il-commentary. Kien hemm dawk il-libaring girls, men. U jiena kont jaddej ir-ring. U dawka biex jitlu ġo ring, ikollhom jitlu eżatt tek, ħdejk. U jinġisti għatem jiena. Qatt ma rajt faldi daqshekk close-up li mhux tal-mara f'ħajti. Mhux bil-liba hekk għaddew ma' minn wiċċi. Ma kellek il-JD għaw. Imma mux bil-liba ħassajt jadda l-bil għal-mara astja. Għax vera heavy, vera bad. Iwa tħaris zejda. Teknik tal-boxing, jem? Bela ħafna. Jem per eżempju Southpaw. Southpaw dika t-lidja bil-left. Ġellug. Ġellugi. Southpaw mux bil-mus. Southpaw is-suq BMW. U kol tiġi. Jem jab, uppercut, straight. Xem iżjed? Hooks. Tumakka. Tumakka. Bud Spencer dak, tiftakru? Eżat, vera, kellel. Bud Spencer, Terence Hill. Bud Spencer. Għadek zajmer. Ma tax Bud Spencer inti? Kien kolli jgħati jek u nis jinżdu li. Tumakka mux jek, tumakka bin-nakil, ħalli. Uja, yes. Għandu doħroċ wieħed. Hemm teknik, ċekjajt naqa, hemm teknik ġdida ħidġa. Il-reverse flat 5. Ġilju zajta? Għafettita. Ma nafix. Il-reverse flat 5, dik kam tamelek, flat 5, paħ! U sir, dik taħarta bil-maqlub. Mal-mara taħdem bomba. Kontri. Kontri. Tijaj, mux bil-flat 5 tiju li jemma. Motivation. Ikollok bżon motivazzjoni. Ikollok il-mara tgħidlek fil-għoddu, eja Steve, eja tajjeb, ħatfaqqa l-alla, per eżempju, you need motivation in boxing? Ija. Mentalitejn. ħafna. Aħna ktibna naqa motivational quotes u tittejdilna jekk taħseb daw ma tajbin biex inti tweħelhom fil-ġim tiegħek. Għax tagħmel sens li naqa posters u hekk. L-ewwel waħda infatti ħad tiġi hekk.
li ma tilħaqx waħdek, saqsi l-mara u tejnek. Steve Martin. Tajba, le? Tot. Li sinti xejbi, ejdi. Kif ġit fuq? Wija baqa, dejja. Ejja. Min mux miegħek jieħdu fox kemm għandu. Don George Presa. Min aċċetta għadija? Di ma nistax nġibu għata. Le, jim mux jaxet l-spawner għatlu. Fox kemandu batu, mux jifaqqalu iċ. La. Daħsabta Mike Tyson wara l-ġlieda. Vera sekkrem heavy. Li miss, edna namlu idħol, aqla u hu pjaċir. Dennis Dalton. Toqtle? Gustuża sti ħafna għagġit. Tamil għadi? Tamil mal-ġim. It's good motivation, maġin kun fuq xem. Għanda l-speedbacks fuq. Sissa naħseb qas waħda tagħmel il-ġim. Ewwel waħda ġbitni. Dwar waħda tajba. Ibqa' dej. Sal-aħħar nifs. Peter Paul ta' Tribali. Dak suppost smoke ripejja, smoke ġibtu ripejja fil-krek. Wow, bakel ġita jie postja. Verek ħajkun tam, ma da ġiviri, 100%. Tajba, proset, oġbitni. Lilu t-tħoġu, oġbitek tuħħala. Tajba. Il-ġlida vera hija kontra il-vuċi li tajdlek iqaf. John Suda. Ġita. Blanċlu. Eti kelbu wastja bevidi. Tajba, tamilla? Le. Kolli tfalġi. Gridu. Le, proset. Ma kienx pedofilu. Le, mux tajjeb. Tijaw intu ulu, kellu mejtin. Inti actresses. Aħjar minn ħabek. Actresses mandek xikollok. Għax actresses motiħor. Inti. Mela. Il-waqa mux falliment. Ben Kamil. Tiftakru għala? Il-mela, bax iċkanatura. Erġaw għad buħanet nejku wahda bih nerġaw. Forsi jem xaħat maraħx. U fucking all l-stage, eh? Kiku inta mitċi kwarta mizel. Ba miskin Ben, nispera you're right. Ben, mux bliba nħobbuk, brother. Ek tiġi darba fuq il-program. Imma naħseb jina askeri għalik. Imma ek tiġi njutu pjaċir. Di tamela, it's a good one, le? Bil-krozzi ġabu miskin. Le, next, tajba, maħluqa. Min jibza mill-loġieħ, għat majdu is-suċċess. Mara tamel l-abort bla l-opju. Titħax inti family man. Titħax di. Next one. Hossok iktar għatizi sali ġejt fuq-program. Mela Steve, aħna ġena ħadna break zaħir. Aħna tkellimna ħafna fuq il-passat tijak. Issa ħana tkellimu naqajsu fuq il-futur u fuq il-kurrent. Inti rtirajt. Ejja. Memx iktar ġlit. You feel like a weight off your shoulders. Tħossok tejt, mandiġ bżon noqot niprofa nagħti x-xabat jew naqla x-xabat. Mhux għax-xabat, iktar ħabba training camps. Nħossni iktar relax, fim? Kienu m'għandekx tabdan l-iżjed. Għandek leċċur gas down fil-għodu flaġija men, bla mestrieħ tmur id-dar, ovvjament. Kemm sigħat kont titrejna fi training camps? Dejjem għandek ġurnata għandek lezzjat żguru. Dieta strettissima. Dieta stretta titlef il-weight. Eżammejt, assa d-dieta minn dur tirajti jew ma tidrix ħażin. Ma tantx. Stilew xala. Mhux l-istess xorta noqgħod naqattent. Ostja, x'tikol twisti waħda? Le, nikol tajjeb. Ma jkollx kull jum McDonald's Max. It's a lifestyle, tidraħħa bħala habit, mhux hekk? Mhux hekk. Eżatt. Jiena McDonald's anki liquidizja u għandaj drinki tu. Tajba li ġifieri. Kienet inkwieta l-familja? U sħabek kont inkwieta li ġieret, it's what is it. Jinkwitaw ħafna iktar minni. Xinti tkun jgħatem, fuck it, tu jiġi għala zobba għosja. To be fair, ġifiri biex nejdu kollox, to be fair, kiku xaħat għadġabbek vegetable kontu oġġa push relax.
Michael. Għazzatik ċaħġa. Ejja. Inti, naf kemm int up to date fuq sports in ġenerali, pero għawdi il-kwistjoni għaddejja in recent years li jekk in-nisa transessuali għandhom xi tħallew jipparteċipaw fl-sports tan-nisa. Xotto Taħseb barra, fil-boxing. xotto barra. Tala. Kien hemm waħda fl-Olympics, ma rajtiex. It was she, imma was Dubjuża she, dik. Bella. she wasn't found as a man, as a biological man. Ejja, wara ħafna find out u hekk iva. Sabu li Man. Mista sospendew għadik, ta' La- my knowledge. Mela. Morokkina, le kienet minn Ej. Moroccan. Marok kienet. Jien ħabba dik, anzi, sirt favur. Għala. Dik kienu sabuha vera kmieni fl-istadji, li kienet ta' daċi l-ewwel round, it-tieni round, ma tabdi tissemma. Le, dik rebħet. Il-kontroversja għalat fil-bidu. Kieku ħaddimna moħna u kulħadd lab il-flus fuqa. Taf kemm għamilna flus. It's true. Oh, I wouldn't believe that the bookies wouldn't have known this shit. Forget it. Ejja, tu kod baxxi, ma Taf li fil-basketball, min iġifiri actually jaqbad WNBA tan-nisa, actually jaqbad jistudja is-cycles tal-period tagħhom u jkunu jafu meta għedin it-tim bil-period. Ħalli jibbeċjaw kontrihom. U dak probabli jissinkjaw kun kollha f'daqqa. Vera jissinkjaw in-nisa apparently ġifieri kulħadd. Kiex ikunu jemlu ma' xurxin, ġifiri. Illum il-mara tiegħi iġġilda ġlida tal-lamija. Il-liba kif ħarġet li iġġilda ġilda rġajt. Jinteħilli naqafir. Illum il-mara tiegħi iġġilda ġlida tal-lamija. U anki tal-ispun, rosti, kombinazzjoni. Sinkja. Is-sinkjaw, brother. Entu tfajla t-sinkjaw, spun. Abbal. Jina nġiba fis-sink. Ma vera, da shit tostjat, it's very, very weird. Għed s-semmi WNBA, id taf għalfej, jaħal, taf x'gap hemm bejn l-irġiel u nisa fl-NBA. Fl-sports? Daw jagħmlu all-star match sewa, fej kun hemm celebrities u hekk. ċaħmes nilu kien hemm waħda. Fej kien hemm Ray Allen, ex naħseb Hall of Famer Ray Allen, li kellu xi 60 sena probabbli dak iż-żmien, ċelebrita fil-logħba, Quavo, il-rapper, u tnejn mill-aħjar nisa tal-WNBA. Qasder u ħdejhom, ħdej rapper u raġel ta' 60 sena. I mean, it is what it is. It is what it is. Mbagħad niġġieldu għal equal pay. Jiena mussa noqgħod, I'm not going to stay dog shitting women in sports, so għandna viewers nisa, komplu għamlu l-sports. It's very good. Meta ssiru tajbin ħanarawkom. Irridu jibdew jaraw huma li l-om innifishom l-ewwel. Dik il-problema. Għax għalek għat ma jkollhom l-istess flus. It's very simple, ġo sports il-flus. Jekk inti għandek il-views, ħakollok il-flus. Kif għedna l-ewwel? It's entertainment. Fimni. That's that simple. Għammurna kontra, eżempju, hemm Katie Taylor, boxer. Tiġbor stadiums nisu. U probabli titħallas tajjeb. Żgur li tħallas. Għalek, make sense. U għek għandha tkun, għax jekk inti vera tajba tiġbor in-nies, titħallas l-eluf, sekku, 100%. Anki UFC, kien dik Ronda Rousey fil-UFC, jena konna ħafna UFC, she was a big Għal-żmien, ajwa, Insomma, tant għamlet flus li spiċċa WWE, ġifieri. Tajjeb, Issa tagħmel il-flus. Issik iktar u iktar ta' Issa raġaddiħ l-għandiku. Ekket jgħidu. Kella OnlyFans ukoll għandekun. Tamel films, kien għamlet xi films. Għamet films mela, għanda OnlyFans. Min għalej għandu OnlyFans. Minja foxxa, stjadi. Ronda Rousey. Iwa, Ronda Rousey ma kienieċ Fast and Furious minn għalija. Imma għanda OnlyFans, għax dan għatet għanda OnlyFans. Ma li nafżgur li Ronda Rousey għanda fight ġeja ma xisimaw tal-li kienet. Għajli, Montezin. Maġina. Jina jdek Ronda Rousey għandoċa, ek, meta tneħħil penti. Taf inti, konda kena. Imma taħħa. Ek, dak il-ħoss li għamel. Tant ikun fucking ek, zgur. Jien Ronda Rousey tant naraħħat li ta' kompluta, nemmen li għanka l-ping pong shows tkun tajbu. Pal-axħar darba. Pal-axħar darba. Dik għana seppjena zaħt agree. Ma taf xinu ma ping pong shows. Ping pong shows? Kellimna fuqom l-axħar darba xħagħon għajmu. Issa għanna riċerka, għabbat it-tfal. Mur Pornhub. U ikteb Ping Pong Shows Thailand, u tkun taf blazat xinu mal Ping Pong Shows Thailand. Bil-maqlub, actually, ta'
ta' Ronda Rousey. Xiex għajli Montezin għandha OnlyFans? Le, laqas Ronda Rousey m'għandha fans. M'għandha OnlyFans. Ħares u. Anzi, hemm Valentina Shevchenko għax mill-losti. Għax għalet, insomma, it's why their champions like Valentina are selling pictures of titties on OnlyFans, you know? Għalet għajġ, vir iktar għadet kontrija, actually. Għalet kontrija, vir erġaj ta' Match wahda tajba l-lum, bad post kem ijat ħazin, brother, istja. Kiku inti kellek u level tal-Mets, konti tħol tal-ġeografi illum. Vera ħazin ijat, istja. Taf kif jgħidu, issa once li rtirajt, taf kif jgħidu li meta nixjieħu niġu jisna babies nerġaw. Fil-kas tijak tiġi jisek fetu. Għax xijat il-bod, brother. Dimman domx. Tinkwita, meta tixjieħ, se tiġri fħajtek u hekk. Alluna li tinkwita ħabba xarek jena. Alluna li għandek roqqa. Għana ġibna għabnu maċruċin. Għandi uħed eżempju bħal da, minna u hekk u għadu zaħi daqsu. Infatti l-ewel bejt najra riħ, imma mbatt qabel morna l-break, uħmt bil-wif għaw rajt ċandu għawara. Xmandu xawara. Eżat, rajt jattaj. Inti għandek toqba fħajtek stil. Il-kappel tal-papa najdila. Eżat, int għandek inverse Jew. Jiġi. Għaxum ma Jews ikollhom dik ir-roqgħu busy ġifieri, u tiġi ħażin. X'tixtieq tagħmel meta tixjieħ? What's your goal? Għandek pjan? Is-San Francisco il-pjan tiegħek. Ironika li għar dawk il-tliet kollha ma morċ għal snin ħadmu raċċjali. Vera stja, kif tiġi ħasra. Vera ironika, għad kellek bżonn tagħmel snin hekk ħabbar ġlied. Għad kien hemm xi kellu bżonn jagħmel snin u ħobba ġlida miegħek. Ma naħsibx, issa ma nafx. Ma nafx, issa, impossibbli hu. Tissa. Aħna pereżempju nixtiequ bis-saħħa li jmut xi ħadd ħabba x-show tagħna. Naħseb li ħabba xajt, le? Min jitħab tant jitqu li kollhom mhux aħna noqtluhom ta' aħna nċaraw. Imut bid-daħ. Imut bid-daħ. Għax taf kemm dik is-saying, għamin imut waqt li qed jaħxi, għamin imut waqt qed jagħmel l-exercise, ħabba stress fuq il-qalb. Jiena nemmen l-iktar. Tista' ta' issa jkollok stress fuq il-qalb biżejjed biex tmut kieku aħna champions. Jiena nemmen l-iktar persuna li tmut ħabba show int. That's very true. Inti mxie ħafna f'ħajta, ma nġibkawek sa' tejbil qiegħda. Ma nistax ninnega dik il-biċċa ta' xogħol, unfortunately. That's pretty much all it is. Għandek il-ġim inti palissa taħdem ħafna fuq il-ġim tiegħek. Meta tirtira x'iżżob ħatagħmel? What's your goal? Qed ninżel xem narhom jitrenjaw. Taħseb li ħatibqa' tinżelek għal-abertu biex tibta' sabiħ u biex tajjeb. Le, but so you love it. You must love this shit. Kieku kelli nibda jiena miegħek, kemm taħseb id-dum biex iġibni fit? Ġerminament. Biex iġib lilek fit mhux super dik ta' fuq ix-xort, inri. Inti ommok. Mejta. Ġet fajtilek hekk biex nfakrek. Ejwa. Ġilla bombu. Inti dik l-sejda! Inti dik l-ċans għandek biex tirqa, għalitmu! Fair, at this stage. Inti happily married jew just married? Happy. Idkom disa snin u nofs ikbar mill-mara inti? You're older than the il-Mario l-istess. Le, ismani, il-differenza, il-boxers jgħidu staħa fidejhom bla moħ. Jiena intelligent, jinsib ta' ners. Disa sniżar minni. Ħalli meta tixjieħ. Ħalli meta nixjieħ kol min ibdil l-neppi, usib l-kateter. Ħalla min jitwan, min pirmli. Xsibta tajba. Jiena xsibta ħjar minnek però, għax inti ikbar minni, allura di ħatmut qabel tiegħek. Il-problema li musa tkun sa tlaħaq moħra, ma jibgħat laħaq alla moħra. Allura, kemm ikbar minnek il-mara? Jiena? Xejn siċċur. U rajt tal-mara tiegħek. U rajt tal-mara tiegħek, u rajt lilek. Anke kieku l-bara tiegħek tpejjeb żewġ pakketti sigaretti kull jum.
int ħatmut l-ewwel. Int. Qabel miegħek. Apparti li tidher xi 20 sena iżgħar minnu Il-mara ġifieri. tiegħu, grazzja Alla, vera, nisejjer tajjeb. Inti naħseb top tkunu inti. Xiex? Fis-sodda top tkunu. Jiena ma nitċaqlax fis-sodda. Mandi, imkien ma titċaqlax. Ma nitċaqlax. Jien ma nitċaqlax, jien ġast noqgħod hemm. Ejja qalbi naħxu daqshekk finix. Inti il-live show li jmiss bil-krejn ħantellak fuq il-park ma jmux għal 14 Memx, imma wieħed eżaġerax issa ġej bil-krejn. Għax fil-kastijak niftħu l-ħaj. Ħabba mnieħrek biżgur tidħol. Tajjeb, nibdaw nsemmu difetti ta' xulxin xejbin. Nibdaw nsemmuhom jekk trid. Poxxi li bomma, kan ġa ngħidilek. Li ħalla biċċajt, issa, il-mara stess qalet ilna li inti tiddejja għax intom fuqlok il-flus. Ej qalet ilna? Mhux hekk. Naħseb dik urra. Ma jiddejja, għax ma tiddejja għax issa jiddejqet eżempju fil-kas tiegħek. Il-mara tiegħek. Il-mara? Għax flok ħadtela l-flus id-dar kellek tixtri karozza. Ejwa dejqet żguru. Le, u jien ma nafx raġel wieħed ostja fid-dinja sewwa. Biseta, ma nafx raġel wieħed li ġie qalli ostja, le jien għandu l-mara vera ma tonfoqx. Ma nafx wieħed men tal-iskan int għandek mara? Le, mela inti għandek il-flus il-bank. Towa, ftemna. Jien ma nafx mara. Il-raġel ħarġil għaddar b'karozza u marlura b'offa. Ekċat, literalment, vera. Għalda Jack and the Beanstalk. Vera heavy kienet, vera zejjed. Teċ minn kwetat miskin, kont weġġajt onna, ġifiri bixiet. Imma wis, il-mara teċ mġildu għahna fuq il-flus jina l-mara, nejdela, stja ton fuq wis. Il-mara ton fuq iktar, miljon fuq Konrad Mizzi fuq avokati, mux bliba. Tixtri ħwejjeġ ġifiri, ma taqafx, u dejjem, għasja da ma ġinix. Vera, eżat, dejjem manda xej. Mandi xej. Għaxrom xaħġa stfalem sikken, xilbsu. Mandi xej. Mandom xej. Eżat, dejjem. Bad niftaħ il-gwarda rubba għakollox fuqek. Aħjat mu inti xobbik ma tfal ta' xaġa li. Imma vera, it's true, diskantament. Igwa possibli għandek bżon pers għal kull okkazjoni ta' dinja. Kollox ta' dinja, mandiġ da, x'mandekx? Għandek xi 18 id-dar minnhom. Għax dan aħdar. Mbagħad joħorġu, jilbsu daw eżempju daw l-affarijiet matching li jixtru, ikollhom trattu hekk jekk daw. Jarmu. Għandi tiegħek wieħed biss għandha aħdar. X'għandi? Le. Kollhom 5 ħodor. Kollha jgħidulhom daħdar differenti, kollha ħodor. Kollha ħodor. Imma għandha bżonn waħda żgħir għal weddings, waħda ikbar għal beach, oħra ikbar għal beach just in case ikollha bżonn tieħu għal-foldable bed magħha. Ġifieri bil-fors hemm ħafna occasions. Tieħu l-lunches tiegħek kbir. Xejbin tajjeb, għadallum. Illum on fire. Il-bicċa fej weħil. Illum on fire, għad prosetos, jatto ġobni xejbin, tkun tajjeb. U koll għatilna l-mara hija li il-mara tinsa u inti tiftakar. Possibli bidda it-tapon, ġiet il-ħagġa. Tajb, niftakar, nitinsa ħafna. Nitinsa, għalit li semmi li daw, ton fuq il-make-up il-mara. Kollox ton fuq, men. Kollox. Kollox. U xil-make-up ikolla ħafna. Le, kella tibda tagħmel like budgeting, eżempju, fimt? Dik tal kelma eżempju nixxu l-oħra minn floka, bad kolla l-flus. Eżatt, imbagħad nafhom fuq make-up. Anka dol finti x'imen xi ħaġa bla sens. Xi ħaġa tidħol fil-banju. Jiena vera ngħidlek illum, però jekk hemm xi ħaġa li ma budgetjax fuq għalik kelta. Le, ma tibbaġitax fl-ikel eżempju, tajt nixxu bradir. Għasin ma tibbaġit għallik Le, imma millux konti għadġo post fej kien hemm toilet paper, issa jiena nuża toilet paper. U kien l-istess toilet paper xi 10 euros differenza dak ser fil-wiċċ u dak żejjed, dak tibbaġit javu. Fej kien għannej menċi. Le, mhux se noqgħod innejn, fuck it, le, għax jiena nħobb forsi xi darba sponsor. Laqat mu ħajjiġi dal-sponsor either way, so vera might as well name and shame, tiġifieri. Mhux kasi ieħor l-qorti. Le. Ma bħala make-up hemm dal-make-up vera tajjeb, jien naħseb u vera cheap jiġik. All my husband's semen, the product.
I usually give myself a semen facial, I would say twice a day. In the mornings, I'll get a fresh batch, which usually means it came directly out of my husband. And then later on in the night, I love the way that it feels, especially when it's fresh and warm. And then once I see that it's exactly where I want it to be, I go in and start to press in the semen. That's what I call a sticky situation. Ja, ma konx naf bieħ dal-film, ma tuħasatni. Nis, wadda bil-libba sinċeralment, Min jafirri. Imma jek jikod il-pineapple tajjeb tkun irri. Ħalle? Għaxek jgħid, jek tikod il-pineapple ġibari ħatajba, Mek xattri jxieħ jien nbieħ. Xiex, min ibiħ? Jien nbieħ. Xibbiħ il-liba, ekber? Kem tbiħu l-liba kiku? Xprezzi? Anka 50 cent, xina flok narbi. Da' sek cheap inti mu vera arbi. 50 fit-toilet. Le, ma kem, u għeja, vazet liba, kem tbiħu kiku? Bazzetta kem nimliħ tal-iħ jiġi l-ħalla. Bazzett! Il-ibni baqra. Aħna jedna zowa li inti tinsa u il-mara tinsa u inti tiftakar. Inti ma tħobx ton fuq u l-maraton fuq. Le, ismani, ma nħobx. U le, agreed, ma tox taħli. U agreed. Issa, l-lum il-ġurnata. Em sens ta' opposites attract fil-ħajja. U aħna ħana nabu l-oba u ekku kol biex naraw u nuruk naqaffariet li aħna naħseb jamlu sens fid-dinja għandu najna li they're actually opposites of each other. U titajdilna kiku kienu George Lida sowa? Min George Lida kienet? George Lida. Jek daw jamlu xkopja tajba kienet il-loba. Tajba. Jek daw jamlu xkopja tajba. Nibda jien. Ibdenti. Bocelli, għax ma jarax. U Angelik, għax jara żejjed. Kopja tajba. Tajba. Opposites tajbin, no dawk, tak xet jgħamel ma qed jara l-Madonna, qed jara xi ħaġa. Kelebra 9/11. Alright, mela, tajjeb, dan jagħmlu kopja tajba, le naħseb. Tajba. Li miss jedna il-JD, jew għax jitlaq? Ma telaqna JD. Jitlaq tal-ġemp u tal-left. JD għax jitlaq, jew Jorgen Fenek għax jiġi. Dej kam ħana ta' toilet paper? Da ġintu €10, easy. Kopja tajba, it-nej bil-qara, it-nej laburisti. Vera, taħseb nżawġu għom? Nżawġu għom, tajba. Tajba. Steve Martin, għax jati, u Matt Black għax jaqla. Stajt iġibri Steve Martin ta' Le, Provajt maħallinix. Tajjebek kuxiet. Infatti, inti għannak taqla l-straights tu Matt Black jaqla l-gays. Il-lostja, heavy, jaqla straight, semmu kollu, straight naħseb jgħat. T-weġġa. Anyways, Matt Black King tal-leġenda u koll minn taħna. Bastian ċantar jerfa. Tafu l-Bastian. Jerfa, l-alla. Jow nkella Franco de Bono dak iwaqqa. Dak iħobbi waqqa l-gvernijiet. Dan hemm naqata opposites gbar magħhom. Dak jagħtik xabaj bellek Steve ostja Bastian. Għabiftijaj Bastian. Leġenda, nixu nġibu fuq il-show. X'darba Jieġi dak. Jiġi? Nġibu il-Bastian. Nishtiq naraħ boxing. Kum bħal dator u għedi. Eżatt. Nitfaw li u l-ġenetika anomali għaw. Għatat l-ideja tal-Fight Island. Għatat l-ideja tal-Fight Island. Tajjeb, fl-imkien da' nadduhom. Tajba li miss. David Kaza, għax jiġbed? Allegatament? Le, ek tiġi? Di għandi ġiet. U Erin Tanti, jimbotta. Balja baspo. Di ma t-stax t-der imkini. Di imkien ma tiġi t-der. Di tiġi t-der bis fuq Patreon. Jek tamela xilkini ieħor, ma dat anke ċiksbun. Għadni ma dajċ waħda. Et niprofa ma ridajċ użieħ. U kem namela ċara ħabba kwalunkwe libel
Intanti fizikament ma mbutta l-ħadd għax kif jgħat ir-ritratt moralment biss. Mela, this is true, we can say this shit. Dana kien teacher ta' tifla u he managed, he tried to convince her biex imorru joqtlu l-nfusa bitnej fl-imkien, l-dingli. Heavy shit. Ija mlita u ċikin jaf l-axħar. Heavy shit, brother. Heavy fucking shit. U għahna ġibna ħawt nekna biħ. U David Kaza jtħaj malla. Dinġi bispu. Emi bezzina, rimis. Emi bezzina iraqqat. Ma kem ġibtu tajjeb, postja? Kem jiġbaħ il-modi. Ma kem ġibtu tajjeb? Jow Jackie Loskot għajjem. Tal fej ġibt zombi, bro. Għajmu mill-mewt. Mux dik tqajjem, ta' Naf li mux dik tqajjem. Xan ġib zopp għajjem. Iva. Faċli, jimqar ġib raġel bil-kutra xismu u xitinda, immenu Xejben għalli li tajba malla di, sewa. Jintemiet lek tajba malla. Intom, dak raġel kien sewa, ma kienx mara. Li għat jaqa? Ija, I thought about this, sewa. Liba prova jgħamil storja. Iġviri, għajmed di. Għajmed li l-luqa. Vera għamilta ovvja. Eżatt, vera għamilta tajba skun. Ara x'tagħmel ibbat il-xismu għaw il-Martin Scorsese jew wieħed minn dawk imur jikbilhom l-script. To be fair, ma fiex dan il-trat. Vera tajjeb. Emi bezzin għandu wiċċ ta' serial killer ta' tgħidlix. In ġeneral, that's his actual face. That's his actual face. Dak vera għandu wiċċek, vera kingek. Jina Jackie naf li mhux Jackie, imma għandi bżonn imur nġerriħ. Le, mhux vera. Fi daw, Zammu l-robot. Li jmiss, għajdu li jmiss. Li jmiss. Għanaqdu għom kopja jew li? Forsi bully kun da. Il-bazat, in-nizzallalla. Jew kamenej tal-Iran, għax għallewħ mal-Madonna. Għandu rasu għem jisu Zerdovuz. Meċċi tajjeb kollu. Jiena irrit nara x'namel biex nwaqqaf dal-programm. Irrit niprofa nara x'namel biex nwaqfu dal-programm, għax ma stawx nġibu dal-affarijiet iktar. Daqam argument fuq sewa dal-ritrat il-bira waqt li kont ħireġ kont jaġġo taxi. U kombinazzjoni fit-taxi, id-driver kien Marokkin. Kienu għarbi, indu għajt għax meta jaraw xaban fuq il-bolt naħseb jossu għom di li jistaw jitfaw diski ta' Ramadan. Battilkom xkienet id-duħa. Mux għax kien bomba ġibir il-karozza. Laqam l-argument, jina parla fil-vojt ta' taxis. U għalajtu ritrat, lux taħseb. Għalda. Ta' kullħat jobodu, ta' kemm il-Musulmani u kemm il-Kristjani, kullħat kontriħa. Eżat, le, they don't like him. U li bel-għamna ta' taxi, kim il-Marok għalli ma jiportani xtipu x'jamlu, laqwa li jġildu f'pajjiżhom. Jessu, eżatt. Kemm assimila mal-kultura Maltija. Tajjeb. Ma jek tiġi. Tajjeb. Mux hekk tkun eżatt, tiġix. Tittati u tagħti id-dar tiegħek. L-istess pinna bħal kulħadd. Tista' ħaġa jgħidu l-Maltin. Ma vera, inti. Ma tajjeb, mhux hekk. Ma taqbilx inti. Mhux qed jagħmel iż-żoppijiet fejjerit la ma tqgħodx taħxi lili, le? Dak se jkun. Għandek problemi. Eżattu, l-aħħar wieħed, Glenn Bedingfield jikoll alla kontra Lili fejn naħra xjaten. Diki aħba kemm ġebni tajjeb spu. Ma dawn mhux oppożitu. Le. Oppożit, mhux tnejt bilaw l-alla. Iva. Nejobis. Jinti nibda neqleb fuq eko kol, diġa naqla lilu. Jina vera konti jgħat kwit miegħek. Xi 20,000 ċajta fuq qosor biss għamilt lek. Itnej laburisti. Itnej laburisti de. Jien mhix laburista jiena naħseb. Ankariki jekk jgħid. Tibża minn xi ħaġa. Mhux ġliet wise, tibża minn xi ħaġa. Ejja. Xiex? Bil-ġrieden. Tibża hekk, tibża kif suppost. Kien il-buljak meta kont żgħir jgħidu lek Stuart Little. Illa. Nistkerraħu.
Dejquk. Ja, U taraħ ek. taqsam it-triq ek. Mela, li qed nimġi ħdieħ. Imma anke miġu dan iż-żarek. Dejquni xorta. Hamsters? Ukoll. Dejquk. Kont ġili kelli meta kont żgħir. Hamsters? Ejja, ma dejquni issa xorta. Kien dejquk ukoll ostja. Issa jdejquni. Issa dejquk. Imma dak ma suġġara ġara xi ħaġa. Xej, jenna. Ma tafx, issa dejquk hekk ostja. Rajt l-tatuwi u xin rajtu ġabbeti. Ma taġġodek fejn ġebbet, ma żommux. Wara. U qabel ma ġejt ukoll aħna qalulna li tistħi ħafna. Nisti. Ma nasibx ma nasibx. Ew issa daw l-affarijiet. Għal-bidu konna għajibes, issa l-xkajt veri għattajja, veri għatħalt fija, u tu bifer veri xinti kil-props, ġifiri, għax bajna t-nejku big fuq l-osor or whatever, and you're really game, you're genuinely fucking enjoying it. Enni ħajti domu. U actually għeddak tal-Peanut Butter ta' fit-tellaw ġol għamlu ġil. Rridu. Vera proz. Guys, bis-seta kolla, jek ma tafx titħaq bik nifsek, fucking ijat blura. Għandek problema, man. If you don't know how to laugh at yourself, it's the best thing tal-ġlieda u ġiviri. Jek ma tħaq bik nifsek, għattiħor jitħaq bik xorta. Ma vera, it's true. Ek diġiju. Inti darba kont libt vegan? Għamilċi sentejja. Għamil sentej vegan, ostja. Konti kol dawn il-fake burgers, ek pal ta' McDonald's u ek. Kollox, vera. Imma għalfej, ek, xkien il-punt? Kontrajt għaw series għaw game changers, kienem ħafna il-buħabbek. U konti fissad dak izminu ħabba performance u ek, għadabba l-boxing. Did it help? Għajt jek kissa, jaw. Oh shit, bajt, nini kolla ħam. Fiet, eżat. Ġejt f'sessik issa. Apparti di, xini l-aktar ħagġa tal-mistrija li għamilt? Apparti li tlif l-axħar ġieda. Asnaf. Dik u missu jisti, muxin. By the way. Kem taħseb tista' sawat il-ġil f'salt? Average people, li ma jafx il-ġielet. Taħseb l-Spooner u l-Mario tifqaħħom bit-nej f'salt? Onestament. Taħseb jien xilek. Jamlu li ġaħġi. Ovvjament, ħajamlu l-ek xaħġa. Mario u l-Spooner taħdom bit wahda. Mario għadun arrange mux pallak it-nej l-ħattin. Ġeddi konti ġeddi bit wahda, le, eżatt. Għaxin tom kontu għadin sew għantom il-flake special. Jieġa bil-ħazina. Bixxelluk bismena. Isom ta' Snow White kellhom ġlieda d-dar. Dejjem bil-makijiet fis-sin. Il-lasja, imma. Għatru fuq is-sit ta' toilet. Imma għana mill-liba, kem taħseb jena xielek average people kuku kellek ġoġ lieda? Għax jena naħseb kuku niġi ma nafx niġielet sowa. Pero di depende. Jaħseb daqqa wahda twaqqani. Imma average people, eżempju, l-ewel darba anka jena l-ewel daq li ħagġom nieħri. Fimt. Dak il-punt. Kemet jagħmel hekk kif tgħidu daqqa ta' pon. Dak il-punt, kemm taħseb jien xielek average people? Għandek average people, għandek average people li jridu jiġġieldu, u average people li jibżgħu minn ġlied. Fimt? Bħal daw pereżempju, kemm taħseb tista' tieħu minnhom daw? Panie i panowie, level playing field. na jednego. Zaczynamy. Għajtih. Ale wszystkiego Vera zejda. Bale, ba inti kont kuħet minn daw kitlieta, taħseb kont jeni xielek. Imma daw jisiru ta' taf xem ġliet ukoll, ir-Russja taf x'jagħmlu, jintefgħu ġo karozza. Mela, u jabdu jgħatu bil-belt? U jġieldu. Ta' submission. Ġo telefon boxes. Ġo telefon boxes. Bale, ba heavy. Ma samlu għal-parlament. Vera heavy. Guys, maħna wasalna fl-axħar ħanejdu grazzi kbira l-sponsors. Għanna sponsor ġdid maħna l-lum il-Shaka Grill. Guys, laħam ta' veru, grazzi tafra tal ġejtu on board. Għandhom l-outlets Paċevil u Paċevil u l-Belt. Very good. Xilli bajna jkanti. Ġif sorbut pulse. Mbata ma jkollniex ħafna.
U tmurem għandhom il-counter egg, very nice, ostja vera għandhom laħam tajjeb, guys, jek tudu biċċa laħam morru arawhom, grazzi kbira l-Online Intimates, għalkom zonna kinky sexual stuff fid-dar, itlu onlineintimates.com, għandhom STD tests, għandhom condoms, għandhom lube, għandhom kollox fox li bajnejk inti. Inti. Grazzi, jibatu l kollox diskrit id-dar. Grazzi l-Gozo Creations. Aron għamlilna il-sign u d-dim u kif ukoll stickers għawara xie tip ta' signage li għandek bżon dejjem kelmu lilu. Grazzi kbira u koll The Rising Phoenix Martial Arts Academy l-mana tal-spoon fejdi black belt karati u taftati u talmek kif tati l-ura n-nis minn idej. Jak ridu talmu ġildu marru hemm mhux għand Steve. Le, jiġifi, different styles. Grazzi lil-Matt Photography dejjem jiġi għaw jieħu ritratti tagħna, grazzi kbira guys, ċekkjawlu fuq Instagram, ikkolkom bżonn xi ħaġa biex xi celebration, forsi ħatamlu xi abort. Tidu tiftakru fiha. Ġibu l-Matthew. Tagħmel abortion photos inti? Tajba? Dakka tiġi inverse reveal tiġi. Daw, xin il-gender reveal. Xorta reveal jiderċin. Teża jiġebla. Imma l-ikbar grazzi lil-fucking Steve Martin. Steve, ħat pjaċin. ħafna. Ħat pjaċin. ħafna, barra l-axħar parti. Irgidu nkunu għanna għadżebel u ġieli, għax ma konna wis nice miegħek matul il-programm u were very nice and humble. Le diġi xtajli. Le, vera ħad pjaċiri ġejt, plug għandek għandek xaġa pjanata ġej għandem xi ħaġa jinnaf activity jew whatever. Għanna event fi 29 ta' May, professional boxing. Inti bdejt eżatt għandek xi tip ta' u promotions u issa. Promotions. Prize boxing promotions. Eżatt, u ma' Demis. Eżatt, ma' Demis. Tonna u Roland Samut. Demis tajt il-number tiegħu ukoll. Ej. Ma tani xej. Issa jew jobodok. Jew iħobbok, jew jobot lilna. Jew jibża minnek. Jew? Kien imsiefer. Alright, għax il-mobile ma jaħdimx barra minn Malta. Ftemna dik il-ħaġ, alright, tajjeb. Le, imalkom il-promotions, meta l-ġlida? Għanna uħed fi 2nd May, uħed fi 29 May. 2nd May, 29 May, fighters tajbin, ġifiri, tal-ostja, u għaddit t-tafx għatma saqsejna. Intkom kelkom u kol milux, ma ġildux ftakom. Kull darba li mort nara l-fajtajn, dejjem jinqala brol u ġliet. Eżagġerat, man. Is it normal in the boxing industry? Mujiex, qabel kienu konem naqmu xaħġa. U dajkun għamil l-looking fl-udjet. Vera, laħlalla, l-looking, ħadar, U reba, ħej nishtiq naraħ fil-ring. Ġieletta. Ġieli. Aha. Ostja, interessanti l-looking. Isma, qabel ma tkompli, naħseb aħjar vera tibda taqtam il-burgers, għandek is-sit niżel l-isfel. Ejja. Madonna. Imma ekket najt ħabaliba. Il-Steve jidaru iktar u għali minnek. Imma ilu ekku, iktar s-sejżid nara zejżid xomsu, Madonna, ma l-iskaffa. Għal-dik tal-gżira xieka. Eżatt, fux kattattiqa, vera, ek diġi, vera, ek jisti. Vera, tħazin, flok kien jiġini tajjeb darba. Issa, fil-proċett. Mux billi ġibtuni ħazin, guys, ostja, vera ġibtuni ħazin. Kamel dieta. Vera għandi bżon dieta. Group hug. Ġibnik ħazin bizzejt biex naqtawlek l-update. Le, essa mur nibla l-dar ħalli. Stressiter. Dejjem stressijat, ostja. Fil-lodu fil-axija, jina fil-lodu ma nikol xej. Dak mux stress, dak kolesterol. Fuq qalbek. Ija, thank you, I'm fat. Xie najdlek issa? Eva. Fatna understatement fil-kasti. Mandek xie understated li f'dik. Li fil-xaħam. Morbidly obese. Oversaturated. Morbidly obese. Ek niġijin, naħseb technically, vera, pala l-ammont kemijatu mal-BMI tijaj, kem taħseb li nizen? 1-3. Il-liba kemm minn tajje postja, taraw. Isu meta tmur tal-laħam nejdlom il-200 kapuljat jagħmel ekk u jagħmel il-lek bil-eżatt. Veru? Mux hekk tgħid il-liba kemm minn tajjeb kemm ta' fucking. Dan għallura kawet li għat li 1-3 ostja. Ma kemm tiżej? 1-3 on the dot, tek. Vera mhux ħażin fil-wejt. Għatma tħajjalt il-modella. Kan iżem boxer ieħor. Għalhekk qed ngħidlek vera ostja tej. Qatt ħajjalt xiex? Għatħajjalt il-modella. U għal plus sizes u hekk? Liħa, bħalma jkun hemm il-warnings fuq sigaretti. La jagħmlulek l-autopsy warning fuq il-McDonald's. Nkun qiegħed hemm jiena. Kwejjex minn fejn tixxi Max. Jiena?
Il-moran Malta xismu, l-portieri. għand la tenda, eżatt. Għant bigger butik tal-ħamru. Kostja. Issa bdejt fajar il-ġabs inti for xajnek. Ma kellix, Kellek si għaw nofs ċans. Badna s-sujġettu, badna s-sujġettu. Ostja, fajaru, Big Girl Boutique, hemm Big Girl Boutique. Mela, kien wieħed fl-antik il-ħamru. Ostja, Big Girl Boutique. Min jaffet li seta taħt Big Girls kif ikunu. Għamur non xorlok qalbi il-pentis. Ostja, u tamellek. Uħoss l-ħsejja sekk il-whipping sound eżagġerat. Imma guys, Jak tamelek bil-qatita ta' taħta jak tant jitlariħ l-istif itir. Zgur, jena nuża, jena il-viz nilbes il-panties. Temmu aktar kom, diwa training iktar li l-lum ħobni l-bess. Allora, t-di għodu tajja. Ma jxawtukx. Le, Ma s-nisbom, dobi, ma s-sinni ma l-bisom. Biex nitrenja, tajbin, nħobbom biex nitrenja. Jena seb biex titrenja l-izbaħ bla boxers. Le, kollox jitxala, dak jakxilek il-balance, bro, tkun toqgħod għaddejjek, għaddejja. Kollox kontroll. Rak doqt tamel jumping jacks, sejjerek. Jumping jacks le, jumping jacks. Ma tkun li best short slash biex taċċa, u tara kollox għaddejjek. Sakka minti għandek u għed zaħir ma jimgħamiex differenza. Jista' jkun għalek, jista' jkun għalek. Jista' jkun għalek. Jina tiegħi ma jimgħamiex differenza x'moħbi taħt ix-xaħam, ġifieri it's Tiegħek ma taf jekk hux zaħir. Totally fine. Jina ġast għazat, jina għandi il-faux pas fat over pubic area ġast jgħatem, mbagħad miex imkien joħroġ il-bewl, ma nafx fej. Ġast xim kollox mat. Ma nafx għalfej għamilt egg bis, that's an understatement. Guys, għax għazzistu l-alla t-tnejku bija biex xaħam, ostja. Li vera, emma it is what it is, sawa. It is what it is. Taf kem ħadġalni nidajwa. La Badi wehda. Li baxħaġi, mux kem taqbada u tal-lija. Li baxħaġi. Attent, hey, l-editor. Marriċ naħdem. Guys, Marriċ naħdem. Steve, plug jana għas socials tijak, fej jistaw jiġi jarawk, fej jistaw jiġi jitrenjaw jek jridu jibdaw boxing. Għandek xie socials? Mela Fight Factory, Home of Champions, Instagram. Legend. Instagram. U Steve Martin. U Steve Martin u kolli jatem. Proset. Vera għad pjaċir li ġejt, Steve. Thank you very much. Fucking sport kbir. U naħseb jena tibqa for a very long time, ma nafx ġej fil-futur, imma għad fadallek reigning champion tal-boxing għalla volja waħaft. Baqalek u l-ħajċ. Grazie ħafna l-Steve tal-bora. Tinsewx lawa jek tidu tarawna edin fuq socials kullimkien online, Facebook, Instagram, kullimkien @bytobacon.com, patreon.com u koll biex tajduna. Pero grazzi lilkom u grazzi kbira l-Steve!